18 l-entità fosthom 6 kunsilli lokali u 12 l-organizzazzjoni volontarja ingħataw mit-telf bejniethom. Permezz ta' dawn il-flus, l-entitajiet se jwettqu proġetti u inizjattivi mill-iskema tal-Istrateġija Nazzjonali dwar id-drittijiet ta' persuni b'diżabilità bit-tema Libertà li tgħix. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli li spjegat li permezz ta' dawn il-proġetti b'idejat konkreti l-istrateġija se tibda tieħu l-ħajja. Kollha ħarġu b'idejat innovattivi ta' kif l-Istrateġija Nazzjonali għal persuni b'diżabilità huma jħossuhom li jridu jkunu parti minn dan il-proġett u ħarġu b'idejat tanġibbli ta' kif ir-raħal il-belt tagħhom tista' tkun waħda aktar inklusiva bil-proġett tagħhom. Wieħed mis-6 kunsilli lokali huwa dak tar-Rabat li se jkun qed juża dawn il-fondi biex jagħti saħħa lil persuni b'diżabilità permezz ta' vjaġġ u esibizzjoni ħajja u tanġibbli ta' nies b'diżabilità. Il-Viċi Sindku tar-Rabat Matthew Ketkuti qal kif dan huwa messaġġ pożittiv għall-inklużjoni. Permezz din l-iskema bħala Kunsill Lokali Rabat ħsibna li naqbdu numru ta' persuni b'diżabilità mir-Rabat biex huma iwasslu messaġġ pożittiv ta' xi tfisser l-inklużjoni u ta' xi tfisser il-ħajja normali ta' persuni b'diżabilità. Il-5 kunsilli lokali l-oħra huma dawk ta' Żurrieq, l-Imqabba, il-Gżira, San Ġiljan u ta' Insilem. Fl-Imqabba pereżempju se ssir bandla li tkun aċċessibbli għat-tfal b'abiltajiet differenti. Proġett ieħor huwa dak ta' Caritas Malta dwar l-epilessija li flimkien ma' trade union sewlenin bħal General Workers Union u l-UHM Voice of the Workers u l-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem se jagħmlu kampanja kontra l-istigma u għarfien dwar is-suġġett fuq il-postijiet tax-xogħol.